Is-Sibt 18 ta' April ingħatat l-aħħar tislima lil Maestro Aurelio Belli. Ġurnata xemxija però mimlija dieqa għal familjari, ħbieb u dawk kollha li ħabbewh. Mat-tokki tad-9:15 mill-każin ta' Sant'Alina banda Duke of Conezzone telaq korteo akkumpanjat mill-banda tal-istess soċjetà. Tul il-korteo nġabru 20 ta' nies biex jagħtu l-aħħar tislima lil dan il-maestro tant maħbub u rispettat fil-qasam mużikali Malti. Il-korteo mexa lejn il-Bażilika ta' Sant'Alina f'Birkirkara, fejn għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu bdiet il-quddiesa solenni. Preżenti għal dan il-funeral kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela u martu Lidja Abela flimkien ma' diversi membri parlamentari u personalitajiet li ġejjin mill-fera mużikali. Waqt l-omelija il-kanonku Charles Gauci wassal messaġġ profond fejn fakkar fil-ħidma u d-dedikazzjoni li kkaratterizzaw il-ħajja ta' Aurelio. Aurelio huwa persuna fid-dinja tal-mużika tela bil-mod. Dejjem bil-ħila tiegħu mingħajr qatt ma kellu mbottatura jew sodda mifruxa. Dejjem qata bisnienu biex reba l-fiduċja dak ta' madwaru u bil-mod il-mod beda jkun rispettat tant li laħaq il-karika ta' kap tal-opera tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Mument partikolarment emozjonanti kien meta t-tifla tiegħu Aleksandra li għandha 10 snin għamlet talba lil missiera biex juħsib lill-omma f'dan iż-żmien diffiċli biex jibqgħu jagħmluh kburin. Kelmtejn mimlijin mħabba u niket li ħallew lil ħafna emozjonati. Papa, ħu ħsieb lill-mama, speċjalment f'dan iż-żmien sabiex jien u hi nsibu s-saħħa u l-kuraġġ u flimkien nibqgħu nagħmluk kburin bina, nitolbu. Smana nitolbu mulej. Bambin, il-papa għadu jitbissem x'in jiddiriġi l-orkestra tiegħek. Diversi kantanti, kollegi u nies li ħadmu mill-qrib miegħu qasmu magħna memorji, esperjenzi u kliem mimli rispett u apprezzament dwar min kien għalihom Aurelio Belli, kemm bħala mużiċist kif ukoll bħala ħabib. Aurelio dejjem kellu daħla fuċċu, dejjem. Jekk taraħ, he's the kind of person jgħidu mill-isadu. He brings joy, kull fejn imur, iġib il-ferħ. Dal-aħħar konna mużika fl-imkienu u kollu jgħidli kemm inti brava u ngħidlu inti mhux ukoll bravu. Kien bniedem dejjem jitbissem għal volja. Kellu problemi ta' saħħa, da jiġifieri kien ottimist, lest li jgħin il-kulħadd. Jaqmlek tħossok komdu on stage, tħossok safe, ġveri anki wara li tlesti, he make sure li jgħidlek isma li mor tajjeb, ju bitbissima, ċajtir. Ħajqa telfa bħala familja u koll bħala mużiċist. U vera ħassejtni onorat li speċta ċemp li kien għalli għaddi xi kanzunetta biex tagħmel. U Aurelio kien bniedem, kien ġenju, ma f'sasin il-kantant kien ipoġġi jisu f'postu, taf kif kien jagħmlu qed easy. Qabel ma tibda d-diska sat jitħaqli bid-bissima tiegħu u jtik kuraġġ, ġifieri jtik il-kuraġġ għad-diska sħiħa, ġifieri dik l-iktar ħaġa li dejjem ħaniftakar. Il-Maestro Aurelio Belli se jibqa' mfakkar mhux biss għall-kontribut sinifikanti tiegħu fil-mużika Maltija, iżda wkoll għall-umiltà, il-passjoni u d-dedikazzjoni li wera tul ħajtu kollha. Wirt li żgur se jibqa' jgħix fil-qlub ta' ħafna u li se jkompli jispira ġenerazzjonijiet futuri ta' mużiċisti u dilettanti tal-mużika.